Il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta ser tiftaħ il-bibien tagħha għal kulminandu għall-album mużika militari. Apparti l-preġu li d-doqf mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta se tingħata l-opportunità li wieħed jesperjenza ftit mill-ħajja militari b'attivitajiet bħal abseiling u sparar. Allura jekk inti għandek bejn 18 u 28 sena, żur is-sit tal-Forzi Armati ta' Malta u applika issa. Ftakar, afm.gov.mt.